L-għażla tal-poplu Malti Wawċi għandha tkun waħda, il-Partit Nazzjonalista. Huwa dan li ddikjaraw it-tlet kelliema li indirizzaw l-attività politika tal-Partit Nazzjonalista fil-Kalkara. Il-ħadd filgħodu kien elenkat il-fatt li pajjiżna jeħtieġ il-bidla u din tista' sseħħ biss permezz ta' gvern ġdid nazzjonalista. Fl-ewwel diskors tiegħu bħala Segretarju Ġenerali Charles Bonello appella sabiex flimkien noħolqu pajjiż li verament jixraqilna. Huwa spjega l-fatt li qed ngħixu f'pajjiż li tilef kull direzzjoni għad detriment tal-poplu Malti Wawċi. Is-Segretarju Ġenerali spjega li hija ironika li l-31 ta' Marzu huwa jum il-ħelsien. Iżda sforzi d-deċiżjonijiet tal-Gvern il-poplu mhux ħieles verament għaliex huwa marbut li jgħix f'ħajja mimlija kriżijiet frott id-deċiżjonijiet tal-Gvern. Fuq in-naħa l-oħra l-poplu qed jara Partit Nazzjonalista li dejjem qed jissaħħaħ u jiġġedded. Flimkien nistgħu nbidlu d-destin ta' pajjiżna u nagħtu lill-poplu tagħna tmexxija denja li tixraq lil dan il-pajjiż sabiħ tagħna. Mela jew flimkien naħdmu sabiex il dan il-pajjiż għal darb'oħra ikollu gvern tal-poplu u għall-poplu u jkollu gvern li jkun hemm biex iservi lill-poplu tagħna. Ix-Shadow Minister Ivan Castillo tenna li pajjiżna għandu bżonn il-bidla li jista' jipprovdi biss il-Partit Nazzjonalista. Fejn saħa illi l-Partit Nazzjonalista, għal kontrarju tal-Gvern, qed jifhem il-problemi kbar li għandu il-poplu. Huwa saħa wkoll illi l-Gvern huwa wieħed superf għaliex mhux qed jaċċetta s-soluzzjonijiet tal-problemi li ħoloq huwa stess, tant li qed jibqa' jinqata' totalment mir-realtà tan-nies. Proprju għalhekk assigura li Gvern ġdid Nazzjonalista sa jinvesti fil-ħiliet tal-ħaddiema Maltin. Il-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni, għandu l-enerġija u għandu nies illi jridu jservu. Għalhekk nistidinkom ingħaqdu magħna u noħolqu dan kollu flimkien. Ejjew ħalli flimkien noħolqu soluzzjonijiet għall-isfidi ta' pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista huwa t-tama ta' Malta u Għawdex u flimkien nista' nagħmlu dan realtà. Min-naħa tiegħu Nowell Muscat, kandidat għall-elezzjoni ġenerali tal-Partit Nazzjonalista stqarr illi l-ekonomija hija il-mutur tal-pajjiż, iżda din għandha bżonn viżjoni sabiex tirnexxi. Fejn spjega li gvernijiet nazzjonalisti dejjem ħadu ħsieb l-ekonomija Maltija matul is-snin b'deċiżjonijiet illi pajjiżna għadu jgawdi sal-ġurnata tal-lum, fosthom il-gaming u l-avjazzjoni. Huwa fid-dawl ta' dan illi gvern ġdid nazzjonalista se jkun fuq quddiem sabiex jistabbilizza il-pajjiż. Irid ikollok viżjoni, trid tkun taf fejn insejjer. U għalhekk huwa importanti ħafna li jkollok nies kapaċi li jkunu qed imexxu lil pajjiż. Ma tistax meta inti qed tmexxi pajjiż tilab għal populiżmu u għal ċabċib, imma tittieħu deċiżjonijiet importanti għax dawk id-deċiżjonijiet ifissru futur ta' pajjiż. Xejn Riolo għal Net News.